Kif il-Partit Laburista qed tikber ir-rivalità bejn Robert Abela u Ian Borch għat-tmexxija Laburista wara Joseph Muscat, ħafna deputati Laburisti ma ridux jitkellmu dwar liema fazzjoni jappoġġjaw, jekk hux il-fazzjoni ta' Robert Abela jew inkella l-fazzjoni ta' Ian Borch. Fil-fatt huma deħlin fil-Parlament ħafna deputati Laburisti ma ridux ikellmuna dwar dan u baqgħu deħlin jiġru il-Parlament. Onorevoli, il-min tkun lesta tappoġġja miż-żewġ fazzjonijiet li hemm Ian Borch jew Robert Abela? Tixekxef il-karti għalissa? Bħala suċċessur għal Joseph Muscat, wara il-min tappoġġja kieku Robert Abela jew Ian Borch? Joseph Muscat dejjem. Wara Robert Abela jew? Muscat dejjem. Ma tix tgħid lil min tappoġġja, ma tixekxef il-karti għalissa? Mistoqsija jekk jogħġbok qasir qabel tidħol. Il-min lest tappoġġja bejn Ian Borch u Robert Abela? Appoġġja Joseph Muscat. Wara jħem. Kont il-min tippreferi minnhom, m'għandekx preferenza? Grazzi. Il-Ministru ta' Għawdex, Justin Caruana, wkoll injoratna iju diħla l-Parlament u allura stennejnija ħirġa biex nerġgħu nippruvaw nistaqsuha. Nsaqsek mistoqsija jekk jogħġbok ħadd qasira qabel tidħol. Inti l-min tappoġġja Robert Abela jew Ian Borch bħala suċċessur ta' Joseph Muscat? Ħanerġa' nipprova nsaqsik, onorevoli, qabel ma rnexxilix insaqsik. Miż-żewġ persuni li hemm bħalissa interessati li jieħdu post Joseph Muscat, Robert Abela u Ian Borch, il-min lesta tappoġġja minnhom? Viva Joseph Muscat! Issa hemm żewġ persuni interessati għal kariga warajh. Huwa Dr. Muscat. Jisek ma tridx tgħidli hu. Tixtieq karti għalissa? X'karti huma sa' għandi gvern li jisma' qed tisma' x'ankun qed ngħid u tkun tafx qed nagħmel bħala Ministru għal-Għawdex interessak? Kien hemm deputati oħrajn li qalulna li għadu kmieni biex jgħidulna lil min qed jappoġġjaw jew inkella li qatt m'għandhomx preferenza. Għax naħseb fi qed l-qasija ixu. Għalfejn dejja toħroġ il-karti? M'hemm l-ebda ixu. This is all imagination. Min għadu kmieni għatem Joseph Muscat. Inti preferi kieku minnhom it-tnejn? Għadu kmieni. Jien ifimni wara Joseph Muscat naraw. Jina l nista' ngħidlek żguri li ħajkonna jekk ikun il-każ li jinbidel il-Prim Ministru, il-choice ħatkun we're going to be spoiled for choice, jkun hemm choice kbira. Jiena bħalissa m'għandi l-ebda preferenzi. Ir-rivalità bejn iż-żewġ fazzjonijiet komplet tissaħħaħ fl-aħħar jiem hekk kif sar magħruf illi Robert Abela irċieva eluf ta' euro minn servizzi legali li ta' lill-Air Malta. Persuni qrib is-Super Minister Ian Borch jgħidulna li mhux tab xejn illi Robert Abela għażel li ma jsirx segretarju parlamentari.